Rrit l-ewwel nett nirringrazzja l-OK Medical ta' din l-inizjattiva parti mis Social Corporate Responsibility tagħhom għal din kampanja nazzjonali biex ikun hemm screening għal min jista' jkun qed jitlef is-smieħ, imma wkoll nirringrazzja lill-Kunsill Lokali tal-imsida li propju laqa il-launch ta' din kampanja propju fid-dar tiegħu u veru għal Missidjani u ħanibdew propju mill-Missidjani wieħed jittama. Din l-kwistjoni tan-nuqqas ta' smieħ. Nistqar magħkom u ħanaqsam magħkom esperjenza personali fil-ħajja l-oħra tiegħi meta kont Ministru u ġejt allura f'kuntatt iktar mill-qrib mal-Assoċjazzjoni Maltija għal persuni nieqsin mis-smieħ fejn kienu stidnuni nindirizza konferenza u niftakarni mmur f'Marsa Xlokk għax hemm kienet dil-konferenza u wara li spiċċajt nitkellem sakemm kelli l-interpretu miegħi ta' smieħ ma kontx qed iġi l-interpretu għaddef ma kienx qed tinkwetani. Meta spiċċajt nitkellem niftakar. Ma smajtx ħoss u l-persuni neqsin mis-smieħ li kellu qudiemi ollew idejhom iċċabċbuli. Dan l-mod ta' kif ixeħħu. Ma kien hemm silenzju perfett. U niftakar dikinhar kważi emozzjonajt ruħi, però daħlitni ħafna fuq xorti. U nistqar magħkom mhux l-ewwel darba biex niftakar x'jista' jkun persuna għaddejja minn nuqqas ta' smieħ tista' tkun qed issofri. Xi darba għamlu bħali, daħlu subajkom f'udnejkom u ma tisimgħu xejn u tindunaw li anke li x'kien ħoss madwarkom jagħmel id-differenza għall kwalità tal-ħajja tagħna. U allura il-kwistjoni tan-nuqqas ta' smieħ irridu norbtuha intrinsikament mal-kwalità tal-ħajja tal-persuna u ma' anka il-riskju ta' esklużjoni soċjali. U allura lekk jiena napprezza ħafna l-inizjattivi ta' kumpaniji bħal OK Medical li jiddeċiedu li flok joqogħdu jagħmlu xogħolhom u ħadd ma jgħidulhom xejn u jagħmlu xogħol tajjeb. Imma wkoll jiftħu biex jagħmlu dan ħanajdu hekk din xi ħaġa tajba pożittiva l-poplu tagħna. Fl-Ewropa hemm 16% tal-adulti li huma impaired, għandhom hearing impairment. Hemm 71 miljun ġewwa l-Ewropa, naturalment inklużi aħna. U huwa wieħed minn kull 6 li jista' jkollu hearing aid. Wieħed minn kull 6 biss għandhom hearing aid minkejja li daw is-sitta ġifieri qed ngħidu tal-persentaġġ għandhom bżonn hearing aid. U allura dan jirrifletti u daw l-indikaturi qed insemmihom biex nuri kemm dan il-kampanja nazzjonali hija importanti għaliex jekk fl-Ewropa għandna din it-tip ta' sitwazzjoni. Allura aktar u aktar għandna bżonn naħdmu ġo pajjiżna xi ħaġa li hija maniġjabbli, nemmen li hija maniġjabbli, għaliex aħna ovvjament mhux qed nitkellmu issa fuq miljuni, ma qed nitkellmu fuq għaxriet fuq mijiet ta' eluf ukoll, imma hija maniġjabbli biex nippruvaw li dil-kampanja tilħaq kull rokna tal-gżejjer tagħna. Jiena nappella l-Kunsilli Lokali u qed nieħu gost li mhux biss qed nara s-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali l-Onorevoli Silvio Parnisa hawnhekk imma wkoll qed nara il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali biex il-Kunsilli Lokali joħdu din l-inizjattiva fuqhom biex fl-aħħar mill-aħħar il-Kunsilli Lokali qegħdin hemmhekk bħala gvernijiet lokali biex jagħmlu differenza fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna. U d-differenza fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna mhix biss l-infrastruttura u l-ambjent ta' fejn ngħixu imma wkoll il-mod ta' kif inkunu qegħdin ngħixu. Jista' jkollna l-isbaħ u l-aqwa infrastruttura madwarna, l-isbaħ ambjent madwarna jekk għandna persuna li qed tmur mis-smieħ u mhix qed tilqa' għal dik il-ħaġa u nkella m'għandix il-faċilità biex tkun tista' tkompli tgawdi fiċ-ċirkustanzi l-aħjar li tista' allura il-kwalità ta' ħajja ta' dik il-persuna, il-well-being ta' dik il-persuna ma tkunx tista' tgawdih kif suppost gawdih. U allura jiena nemmen li din kienet għaqlija l-għażla li l-OK Medical jażlu bħala partners tagħhom il-Kunsilli Lokali biex nersqu qrib il-nies, nitlu fil-komunitajiet ħalli l-kwistjoni ta'
l-impairment ta' smieħ kemm jista' jkun nilqawlu bl-screening li se nkunu qegħdin nagħmlu. Għal dastan nawguralkom l-OK Medical, nawgura lill-Kunsilli Lokali kollha ħabbrieka tagħna biex naħdmu flimkien ħalli t-titjib fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna inqisuh wkoll minn aspett ta' saħħa. Nirringrazzjakom.